Kumpaniji u intraprizis Aromedi u proġetti infrastrutturali kbar li sa issa ħabtu wiċċhom ma' sfidi għall-finanzjament se jkollhom sorsi ieħor minn fejn ifittxu l-finanzjament hekk kif wasal biex jitwaqqaf uffiċjalment il-Bank Malti għall-Iżvilupp. Il-bank se joffri self għall-proġetti li ma jikkwalifikaw għall-ibda għajnuna finanzjarja minħabba li ma jkunux attrajenti biżejjed. F'konferenza li tellet bejn il-Bank Ċentrali ta' Malta u l-Bank Ewropew għall-Iżvilupp, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna ikkonferma li l-gvern se jalloka somma ta' 200 miljun euro. ċertu pereżempju dittiżar li huma riskjużi, il-bank ħabba riski jista' ma jidħolx. Ġifieri għandek alternattiva u l-Bank ta' Żvilupp Malti se jkun jidħol biex jimla vojt li mhux biex jikkompeti ma' banek kummerċjali, anzi ma' biex jimla il-vojt li huma ma jistgħux jitlu fih. Il-professur Cicluna żied jgħid li l-bank se jkun qed jaħdem fuq proġetti kbar proposti fil-baġit tas-sena d-dieħla, fosthom dawk infrastrutturali. Malta għandha sfidi kbar qudiemha ta' proġetti kbar, speċjalment pereżempju fil-waste management u fil-iskart. Għandok ukoll ta' toroq. Ġifieri dawn il-finanzjament hemm ħafna nitkellmu fuq proġetti kbar li l-Bank ta' Żvilupp jista' jidħol għalihom. Il-Bank għall-Iżvilupp Malti mistenni jitwaqqaf uffiċjalment fil-jiem li ġejjin wara li l-Gvern innomina l-membri tal-Bords tal-Gvernaturi u Bords ta' Supervizjoni li se jkun qed jara li l-affarijiet huma regolati b'mod ordnat. Il-Bank se jkollu wkoll struttura awtonoma mal-Gvern u kull proġett propost se jingħata konsiderazzjoni skont il-mertu tiegħu.